L-effiċjenza, ir-regolarizzazzjoni u l-kompetittività tas-settur tas-servizzi finanzjarji lokali se jkunu t-tliet binarji ewlenin li se jfasslu t-triq il-quddiem għal dan is-settur matul is-sena. Dawn kienu t-temi ewlenin fil-konferenza annwali tal-Istitut tal-Persuni li jaħdmu fis-Servizzi Finanzjarji l-IFSP li laqa taħt saqaf wieħed bosta entitajiet tas-settur biex jindirizzaw l-isfidi u l-opportunitajiet tal-qasam. Fid-diskors tal-ftuħ il-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna qal li s-servizzi finanzjarji huma mutur ewlieni għall-ekonomija Maltija, tant li sal-2017 kienet jara tkabbir ta' madwar 4% f'sena, tkabbir li baqa' kostanti tul l-2018. Spjega wkoll li anke l-Unjoni Ewropea rat li tiffoka fuq is-sosten tas-suq kapitali u kif il-politika tagħha għal kontra l-ħasil tal-flus tista' tissaħħaħ. F'dan kollu Malta tat sema billi kienet l-ewwel pajjiż fid-dinja li faslet qafas regolatorju dwar il-blockchain u l-cryptocurrencies fost oħrajn. Wayne Pisani, id-direttur tal-Istitut, qal li l-entitajiet li jispeċjalizzaw fl-industrija kollha qed jirrapportaw tkabbir u l-pass li jmiss huwa li t-teknoloġija tingħata rwol akbar f'dan il-qasam. Fejn qed naraw sejrin huwa li naraw li t-teknoloġija tiġi applikata iżjed fis-swieq finanzjarji u għaldaqstant inkomplu nkabru s-swieq ta' funds, insurance, banking, payment institutions u hekk biex nkunu nistgħu namalgamaw is-servizzi finanzjarji tradizzjonali ma' dawk teknoloġiċi. Is-Sur Pisani fakkar li l-akbar sfida għas-settur hija r-riżors uman, sfida li tista' tingħeleb billi fost oħrajn istituzzjonijiet edukattivi jagħtu aktar każ tal-bżonnijiet tas-settur. Barra minn hekk qed naraw illi semmejt it-teknoloġija aktar kmieni rridu naraw illi l-workforce li qed toħroġ mill-università mill-istituzzjonijiet oħra ikunu preparati għad-dinja tax-xogħol. Qed nippreparaw ħafna fuq l-aspett akademiku, però mbagħad l-aspett prattiku qed jiġi mħarreġ fuq il-post tax-xogħol u jkun ideali kieku tsir dak it-taħriġ anke bħala parti mit-tranzizzjoni bejn l-aspett edukattiv għal dak tad-dinja tax-xogħol. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Maltija s-Servizzi Finanzjarji, Joseph Kuxkiri, spjega li fost in-niċeġ f'din l-industrija li qed tiżdied id-domanda għalihom hemm il-qasam tal-assigurazzjoni, speċjalment dan l-aħħar minħabba il-kwistjoni ta' Brexit. Qed naraw ħafna interess ukoll minn dawn il-kumpaniji startups li huma iffokati fuq il-fintech. Għanna applikazzjoni ġodda għal-banek, per eżempju. U nista' ngħid li s-settur fit-2019 dis-sena qed nistennew li jikber bl-istess rata li kiber is-sena li għaddiet. Jiġifieri minn dak il-lat aħna qed naraw li s-settur ħajkompli jikber b'mod kostanti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.